لو النت كيف جيت افيتشيناتا لدين الكاريغا الجديدة؟ كيف بديت دين الاسبيرينسا الجديدة؟ Mela, pratikament, il-rwa ta' kummissarju jiġi appuntat minn Prim-Ministru fuq konsultazzjoni wkoll mal-Ministru konċernat. Fil-fatt, kelli telefonata mingħand il-Ministru Ġulja Farrugia biex imbagħad tkellimna anke fuq din il-ħatra. Naturalment, tu ikollok il-concerns tiegħek u għax għandek ir-responsabilità. Ġifiri, mux li tgħid ħadd promotion imma għandek ir-responsabilità li titġorra l-għor titaħseb fuq l-affarijiet kollha. Imma ovvjament tieħu pjaċiru meta xi ħadd jurik il-fiduċja, speċjalment il-Prim Ministru ta' Malta, jurik fiduċja biex tmexxi din l-entità u tieħu dan l-irwol. Unaħseb ġejt magħżula inti għax għandek esperjenza f'dan il-qasam ukoll. Kemm l-esperjenza tiegħek professjonali u anke dik personali, kif ser jgħinuk f'din il-kariga? L-esperjenza personali tiegħi forsi hija xejn differenti ukoll għaliex l-iktar li għandi esperjenza hija bħala oħt. Ġifieri jiena meta kelli 7 snin twillet oħti li kellha diżabilità intellettwali Down syndrome. U ovvjament allura ħajti għexta magħha. Però iktar riċenti jiena wkoll I acquired a disability li allura tatni perspettiva differenti ta' meta inti fil-li tkun qed tgħix il-ħajja mingħajr sfidi partikolari u mbagħad tiltaq ma' diżabilità. Għalkemm kont naf, kont aware kif qed tinti ġifieri tru l-istudji tiegħi tru x-xogħol tiegħi wkoll kont naf li swidi x'inhu huma u qed meta tesperjenza tagħhom inti personali tkun differenti, tkun storja differenti wkoll. Semmejt ix-xogħol. Sibt support minnaħa tal-fakultà biex ikollok din it-transition? Ħafna ħafna, m'għandix ingerger, il-fakultà support jatni, kien ħafna akademiċi li awguraw li wkoll għal dan l-irwol. Jien inħares il-qoddim ukoll biex naħdem mal-fakultà li għandha rwol importanti fis-soċjetà tagħna. Ġifieri għalkemm l-irwol tiegħi fil-fakultà ħajinbidel, żgur għan kontribwixxi u naħdem jitfit ukoll mal-fakultà. U xi proġetti beħsibek tibda taħdem fuqhom mill-ewwel se jkunu l-prijoritajiet tiegħek? L-ewwel ħaġa jiżni bħalissa aktar mill qed nissettja li ngħid isma' ħanagħmel hekk. L-iktar ħaġa li ħanagħmel hija li nisma' l-stakeholders differenti fis-settur niltaqa' magħhom. Ovvjament nissett li ftit l-ewwel qabel nibda dan il-vjaġġ, imma dik hija l-priorità tiegħi. Jiġifieri għalkemm għandi l-esperjenza, għandi kif qed ngħidu ġifieri il-knowledge ukoll minn da settur ovvjament ma nafx kollox, imma il-feedback u s-support li ovvjament ikollok is-support tal-stakeholders huwa essenzjali biex imbagħad nkunu nistgħu meta niġu wassiju norridu niddeċiedu ikollna s-support ukoll tagħhom. Importanti li naħseb li meta tiġi biex deċiżjoni kif qed li qabel hemm tim sħiħ ta' nies, jiġifieri naħseb huwa importanti li tkun good listener kif jgħidu hemm, mhux hekk? Bħalissa qed niltaqa' ma' ħaddiema wkoll li naħseb qed imorru tajjeb ħafna flimkien, jiġifieri nħares il qudiem xi ħobb li niltaqa' magħhom u ovvjament nibnu relazzjoni ta' fiduċja li nistgħu naħdmu flimkien u nkomplu mexxu l-kummissjoni il qudiem għax dak hu fl-aħħar mill-aħħar l-interess ta' kull wieħed waħda minnha hawnhekk. U fl-aħħar mistoqsija tiegħi li bħala membru tal-komunità tal-università nsejħu lajk. X'inhu ma jklim ta' inkoraġġiment li tagħti għal minn għandu aspirazzjonijiet kbar? Li x-xogħol jiġi rikonoxxut, naħseb. Jiġifieri li taħdem u tistinka u tagħmel l-isforzi tiegħek li eventually x-xogħol tiegħek jiġi rikonoxxut. Naħseb hawn spazju fejn ovvjament bħala komunità tkompli tikber ukoll il-komunità tal-università u tinfiltra wkoll fl-entitajiet għaliex naħseb li jekk nistgħu nieħdu l-aspett akademiku u nagħmluh iktar
f'aspet prattiku, dawru aktar f'aspet prattiku. Mi ovvjament imbagħad iħalli l-impatt fuq il-ħajja tan-nies kif naħseb ħafna minna għall-inqas hekk jixtiequ jagħmlu.